Kull sena madwar 25 familja qed jagħmlu użu mis-servizz Homestart, servizz li jaħdem permezz ta' qatt ta' volontira li jagħtu għajnuna lil familji bit-tfal żgħar. Homestart lan tiegħu huwa għajnuna f'waqt tal-familji bit-tfal żgħar, jiġifieri li volontira li huma mħarġa jagħtu dik id-daqqatit lil familji li forsi jkunu għaddejjin minn sitwazzjoni diffiċli biex eventwalment ikunu jistgħu jkampaw waħedhom u jgawdu l-ħajja familjari tagħhom flimkien. Homestart tgħin lil familji li jkollhom bżonn xi għajnuna, bħal ġenituri li jrabbu tfal weħidhom, familji bi problemi ta' saħħa jew bżonnijiet speċjali, familji b'ħafna tfal u oħrajn. Is-servizz Homestart f'Malta beda jingħata fis-sena 2006 u t-tlieta filgħodu ġie ppreżentat ir-rapport ta' kull sentejn. Barra minn hekk ġie mniedi logo ġdid għal dan is-servizz. Tkellimna ma' Doris, waħda mill-volontira li qasmet l-esperjenza tagħha magħna. Wara li waqfet minn xogħla ta' għalliema hija attendiet għall-kors u bdiet tagħti servizz bħala volontira. Qalet li jkollhom laqgħat u taħriġ regolari sabiex jarfu kif l-aħjar jipproteġu lil familji li jsegwu u lilhom infushom. Aħna kollha nkunu xi darba f'xi diffikultà u napprezzaw l-għajnuna li nkunu ħadna. Allura hekk ukoll aħna jiena nieħu pjaċir li nkun nista' nkun ta' support propju għal dawn il-familji u huma vera ituni ħafna fer. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti qal li fil-waqt 8 sena ta' dan is-servizz f'pajjiżna, Homestart huwa suċċess li rridu nkomplu nibnu fuqu. Flimkien mal-membri l-oħra ta' Homestart huwa rringrazzja lil Vodafone Malta Foundation u HSBC Malta Foundation tal-għajnuna kontinwa tagħhom.